kien jifraħ u jferraħ. Kosux, għax anke l-ferm jittieħed. Ħadd kien kienux jittieħed. Anke l-ferm jittieħed. U mhux biss ħadem għal ħaddieħor għal dawk in-nies, imma xtaq il-missjoni tiegħu tkun li joffri dinjità lil dawk il-persuni. Hekk iddiskriva lil Paul Anthony Formosa, il-Malti ta' 52 sena minn Witilajn li nqatel fis-Somalja, Patri Marcellino mikallef waqt li kien qed jingħata l-aħħar tislima fil-Knisja Parrokjali ta' Witilajn. Formosa inqatel kiesa ħubieret fl-4 ta' frar fil-port ta' Bosasso fl-istat ta' Puntland u sejjer ix-xogħol. Huwa kien jaħdem bħala manager mal-kumpanija P&O Ports. Skont il-medja barranija, Formosa nqatel btiri f'rasu li ġew sparati minn żewġ tirġiel li għamluha ta' sajjieda. Il-grupp terroristiku Al-Shabaab ħar responsabilità ta' dan id-delitt. Fl-omelija tiegħu il-predikatur qal li apparti l-ħobżna għall-familja tiegħu, Paul kien jara li l-ħaddiema li kienu jaqgħu taħtu u li wħud minnhom kienu foqra ma kien jonqoshom xejn. U Paul mhux biss kien joffrilhom l-ikel, joffrilhom ix-xorb sabiex ixorbu, imma kien joffrilhom iktar minn hekk. U għalhekk nistgħu ngħidu li Paul ħadem f'nofs id-dinja l-Indja, l-Iraq, l-Ukrajna, is-Sirja, l-Libja, is-Sudan, il-Messiku, il-Marokk, missier l-Afganistan u ma niftakarx. Ħadem tant pajjiżi mhux. Il-katavru ta' Formosa diġà kien ingħata l-aħħar tislima fis-Somalja. Kien il-ħamis li għadda li l-katavru tiegħu wasal f'Malta. Fost l-20 ta' persuni li attendew għall-funeral kien hemm Mart Paul, Marika u ż-żewġ tuliedu Sara u Marija u l-eks kollegi tiegħu fil-Freeport. Patri Marcellino ħeġġeġ lil bint Formosa Sara biex tmur tagħmel esperjenza fil-missjoni, dan kif dejjem kienet ix-xewqa tagħha u tal-orus tagħha Nikolaj, esperjenza simili għal dik li missierhom kellu fuħut minn dawn il-pajjiżi. Patri Marcellino għal kif ftit tax-xhur Paul u Martu Marika kienu qed jiċċelebraw il-25 sena miż-żwieġ tagħhom. Qal li minkejja l-mewt ta' Paul l-imħabba ta' bejniethom tibqa' ħajja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.